Is-sit elettroniku lastampa.it qed jirrapporta li Monsinjur Charles Scicluna se jispiċċa mill-kariga tiegħu fil-Kongregazzjoni tad-Duttrina tal-Fidi biex jaħdar Isqof Awżiljarju ta' Malta. B'dan il-mod Monsinjur Scicluna jibda jokkupa l-kariga li kienet okkupata minn Monsinjur Annetto De Pasquale li miet fit-29 ta' Novembru li għadda. Din l-aħbar mistennija titħabbar b'mod uffiċjali fis-sigħat li ġejjin mill-Vatikan. Iżda kelliema l-Kurja qal lil One News li din l-aħbar għadha mhijiex uffiċjali. Scicluna li għandu 53 sena ddistingwa ruħu bħala l-promotur tal-ġustizzja fih dan il-Kongregazzjoni tad-Duttrina tal-Fidi. Permezz ta' dan ir-rwol huwa ħadem fiċin ħafna tal-Papa Benedittu 16 meta kien għadu kardinal u kien imexxi din il-Kongregazzjoni. Scicluna huwa msemmi għal mentalità tiegħu ta' tolleranza żero fil-konfront ta' abbużi sesswali min nies tal-kleru fuq it-tfal u kien anke kritika lill Knisja Maltija għal mod kif kienet tkaxkar saqajja dwar każi ta' abbużi f'pajjiżna. Monsinjur Scicluna twieled f'Toronto fl-1959 minn ġenituri Maltin li kienu immigranti hemmhekk u sar qassis fl-1986.